Jina għammur daċċajn barra min Malta. Għax eh, ovvjament naħdem ħafna barra, pero ħaġa ħafna li t-interessani. no naqra ċertu surveys li jisiru barra min Malta. Waħda mis surveys li rajda l-axħar saret survey eh, ġewa l-Amerika li kienet involvi ħafna ħafna nis, ovvjament uh, involvit eluf, six figures. U l-mistoqsija kienet saret li ħafna mpiegati, li jaħdmu ma' kumpaniji fej jimpiegaw jinnaf dizajn el-fruħ pal Verizon insomma, somma, kumpaniji gbar. U l-mistoqsija kienet, e, kienem lista ta' valuri, sit valuri, u fdil lista kienem, e, speċisma, li mu ma li valuri li jintom temnu li għandu jkollu lider. the values of a leader. U s-survey ħarġet li l-maġġoranza assoluta, li maġġoranza assoluta nitkellem over 90%. Kien hemm żewġ valuri li kulħadd għal dawk huma the definition of a leader: onesta u integrità. U f'minni fakrup? Simon Busutti. <clears throat> <clears throat> Issa naħseb u koll urdu nispiegaw għalfejn ifakruk Simon bozotti, għax ifimni nistaw nġivaw najdu ħafna u jina mussem mur fuq kemillu kap Simon Buzuttil tal-Partit Nazjonalista. Jina ma ħares lej dak il-raġel għal-fej etner saqviċin li l-politika, etner saqviċin li l-politika sinċerament ħabba fiħ. U rraġuni sempliċi. sempliċi. Mela dar raġel ġab kważi 7.000 vot u dakin liżjet emmi pi suċċess pajizi. Dar raġel kellu il-beġ li ju kien zgur, zgur, parti integrali mill-li ħna tħannaġo l-Europa. U jina kis il-referendum kun nartasibt, nivvota kun nartasibt għall-Europa. Dar raġel, tletxur qabel elezzjoni li għaddit, ġimistoqsi, u l-mistoqsija kienet. Inti tiġi in Malta. Kem trid tkun onest u kemm irid ikollok integrità biex tajtiva iva. Jien ma nagħmilix. Allura llum tħoss bil-fors li bil-Ingliż ngħid, you've got to stand up and be counted. L-għamela u inspiran nabda mod mod fil-verta kiku baqem, kiku l għadu bil-ġob, kiku għadu zgur enjoying even a more majority ta' vows, dakellu 27%. Jino bħu rix u saqsajt li l-pola fil-fatat tila u txekjajna malaj fuq l-internet, biex bħu nġibu l-fatti l Juri, issa, jekt mur daċxajn izjiet minem, għallura il-politika, l-onesta fil-politika, jina l li jati jinkweta Li, meta prova provaw fuq il-fatti mux fuq l-onesta, fuq il-fatti. Et niġu kritikati li qed jajdunna għaxa ħna negativi. Ġvri l-lum jek ti prova titkellem fuq l-onesta, tiġi il li bħala b'dinem negativ. Jien ovvijamen se nibqa għallura nitkellem fuq l-onesta, pero ma jimportax jak jajdu li negativ. Pero l-lum jienet li inkwetani ju li meta tara xin fil-pajis, kullħati titkellem fuq l-affarijiet li jat jġru. Jina se titkellem fuq l-affarijiet li muxet jiġru jina l-affariet li jidru, jinkwetawni. Pero għet narom, u bxi motio uħor nistaw ni kontrollaw, u edinaw bix nġildu dak li aħna nafu. Jill liet jinkwetawni dak li ma nafx. U naħseb li jemħafna affariet li aħna ma nafux. Għax per eżempju, ma nafux ħajġri min dal pajjiż Il-fat li flakħar sentenu nofs. maġġiex investiment barrani. x'ajġri min dal pajjiż Irdu niftakru li fl-axħar snin inħolqot il-financial industry, inħolqot il-maritime industry, inħolqot il-gaming industry, Inħolqo ħafna xoll ta' falur. Għax mux għet jinħolqot dak it-tip ta' xoll. oħra? Xħajġri s oħra? Jina naħseb li sajmin għabell elezzjoni tiftakru me ta' kien jitkellem diħli ndrid ħajt. Jina naħseb li kellu raġun li ma kienx jaf u naħseb ħat ma jaf meta. Jimma nafx laqqas, pero l-lum jina li għara u li minn Malta, għax ovvijam men il-gazzetti bħal ma naqraw, għahna jina msifer kwasi kull ġimma fuq xoll, sewa bħabba xoll tija kifinu, u barra minn Malta nis jistaqsuk. U jina ma mmurx l-Ingiterra, bizzin mmur ħafna pajizi, u barra minn Malta naġen il l-nifsi u nisku zaruhi jistaqsuk. Ġġara minn dak il-pajiz fejkul ħat jinvesti ġara. Jina naħseb, għax fil verità l-ikbar dizonesta li għet l-pajis l-lum, i l-tajda ċara Il-gvern tal ġurnata tela blajta li kellu roadmap, tela blajta li kellu pjan, jien l tal-elezzjoni għassajtni kważi ignoranta, kif 36.000 ruħ. Raw xaħġa li jina ma konx kapaċi Inkwetajt, ħafna li għannis, jgħat forsi għandinu għasta intelligenza. L-argument tijaħu jgħu hi li naħseb li dik i -ja li gbar problema u l-gbar parti ta' dizonesta li, diz li n-trebħet l-elezzjoni bija. Memx vizjoni, memx roadmap u li maħnix nikkalkulaw u li ma nistax nikkalkulaw dik innu ta' vizjoni fejn se t-wassal dan il-pajis. Mela n-inkurraġi li l-għulħat, ejja, ejja, ejja namlu minn kollox. Bin-naqra jew bil-ħafna li nistaw nonoraw is sagrifiċu li għamil il-kap il ta' dan il-partita xina nemmen li fuq livell personali li sagrifiċu sagrifiċju kbir, jina tinkun onest lew il-beħed jien ma namlux, dak is sagrifiċu ma nasalx biex namlu. Allura l-unika mod kif nistaw nonoraw dak is sagrifiċju li kullħat jgħamil il parti tijaw, naħdmu biex forsi sentejn oħra dak il-raġel li kun prim-ministru.